L-attivitajiet organizzati mill-Partit Nazzjonalista fuq il-fosos tal-Florjana soktaw b'intervista li fiha l-ġurnalisti mistiedna Sharon Guder minn One News, Kert Sansoni mit-Times u Matthew Vella mill-Malta Today setgħu jagħmlu 3 mistoqsijiet lill-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Kif l-istess Lorenz Gonzi qal li kien qed jistenna, il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti kienu fokati l-aktar fuq l-instabilità tal-Gvern, l-inċertezza u d-diskwit intern fil-Partit Nazzjonalista u l-fatt li d-deputat Franco De Bono qal li mhux se jappoġġja aktar lill-Gvern. Bil-Prim Ministru jgħid li l-elezzjoni tiġi meta jiddeċidiju. Issa tiġi l-elezzjoni, tiġi fi żmienha u tiġi meta niddeċidi jien. Mistoqsi jekk hux dispost jitlef ukoll il-Joe Cassar minn Ministru, il-Prim Ministru wieġeb hekk. Tweġiba tiegħi meta jasal il-mument ngħidlek. Gonzi faħħar il-ħidma tal-Ministru Joe Cassar u qal li dan m'għandu bżonn nebda ċertifikati. Għar-rigward tal-Ministru Cassar, ta' Joe Cassar, nirringrazzjah minn qalbi għax-xogħol dedikat tiegħu tal-aqwa kwalità. M'għandux bżonn il-Ministru Cassar m'għandux bżonn iċ-ċertifikati tagħna. Fl-istess waqt esprima l-fiduċja tiegħu fl-eks Ministru Carme Fsud-Bonnici. Carme kellu għandu u jibqa' jkollu il-fiduċja sħiħa tiegħi bħala persuna lejali ta' valuri u li kompetenti fil-qasam tiegħu. Faħħar ukoll Richard Kakija Caruana minkejja li dan l-istess bħal Carme Fsud-Bonnici kien sfiduċjat mill-Parlament Malti. Insellem ukoll Richard Kakija Caruana illi sagrifika ħafna għal dal-pajjiż. U li anki perikola ħajtu għal dal-pajjiż. Lorenz Gonzi naqas li jwieġeb dwar jekk għandux fiduċja assoluta fil-grupp parlamentari kollu kif kien għamel sentejn ilu fuq il-fosos u ma semma l-ebda deċiżjoni li kien iddispjaċih li ħaf din il-leġislatura. Iżda ċaħat li hu kien se jirreżenja wara l-elezzjoni jekk il-Partit Nazzjonalista jerġa' jerbaħ il-Gvern. Jiena inwiet li nieqpa' mmexxi lil dan il-partit sakemm ikolli l-appoġġ kollu tagħkom tal-poplu Malti ta' dawk kollha li għandhom fiduċja fit-tmexxija tiegħi. Dan ukoll għal iskontu fi frar li għadda meta kontesta l-kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista waħdu ġab 97% tal-appoġġ tal-Kunsillera Nazzjonalisti. Mistoqsi dwar il-weda mhux imwettqa ta' traħħis fl-income tax, Lorenz Gonzi wieġeb li n-nies qed jibqalhom aktar flus fil-wied tagħhom. Illum qed jirriżulta illi il-take home, il-net li faqarbu jekk tieħu il-pagi tal-individwi, il-take home pay, il-net li jibqa' fil-wied, illum il-ġurnata żdied u żdied bi kważi 1000 euro. Meta Lorenz Gonzi kien mistoqsi jekk jikkunsidrax li jdaħħal liġi separata li tirrikonoxxi żwieġ bejn koppji tal-istess sess, il-partitarji nazzjonalisti preżenti bdew jibbujaw. Apparti din il-liġi, lest li l-gvern tiegħek iressaq liġi separata li tirrikonoxxi iż-żwieġ bejn persuni tal-istess sess u jekk le